Tax-Xawt qalu li vot le jiggarantixxi futur aħjar għal pajjiżna, għall-ambjent u għal ġenerazzjonijiet futuri. F'dak li sejħu vot storiku, hekk kif dan huwa l-ewwel referendum abrokattiv f'pajjiżna, il-kelliema ta' Xawt ħeġġew lin-nies joħorġu jivvotaw u min għadu ma ġabarx il-vot jagħmel dan minn naxxar. Tennew li l-isforzi tagħhom huma għal ġid ta' kulħadd. Ħadd minna mill-kamp tal-le mu qed jagħmilha għal xi skop personali u allura qed nagħmluha għal Maltin u l-Awċin kollha, irrispettivament mill-fema, irrispettivament ta' kif ħajvotaw, għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-ambjent naturali huwa tagħna lkoll. Il-kelliema ta' Xawt sostnew li vot le ifisser rispett lejn l-ambjent naturali u la safar li jkunu tilajni bejtu. Fl-istess waqt żiedu jgħidu li l-popolazzjoni tal-gamin fl-Ewropa naqset bi kważi 80%. Qalu li meta l-kaċċa kienet wieqfa kien hemm iktar safar bejtu f'pajjiżna bħal ħuttaf, rundun, spanjuletti u qerd in-naħal. Sostnew li ma jaqblux mal-kampanja ta' biża' dwar delizzi oħrajn min-naħa tal-Iva u sostnew li dan ir-referendum m'għandux jaqsam ma' affarijiet oħra bħal każini tal-banet, dilettanti tan-nar, sajd, ħamiem, kollezzjonisti ta' armi tradizzjonali u iżwiemel.